dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Marija. Ħankattaw fl-imkien Miġbura l-kol madwar l-altar, il-poplu ġdiet li ħtart, natu kull ima winxandru, sultan tas-sema u l-art. Mil-kodba mqazza nisimgħu, tkellimna llum fi skiet, il-kelma tiegħek tkun id-dawl li keċċid l-amijiet. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun magħkom il-koll. Nilqgħukom f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu lilkom tal-qrib u anke intom illi mid-dar jew mill-bogħod fart welidna jew lil minn xtutna tinsabu maqudin magħna. Aħna se nżommukom f'talbna u bl-interċessjoni tal-Madonna ħanitolbu għalik għax aħna nieħdu ħsieb xulxin spiritwalment. Ħuti, issa li tħallna f'dal-post għażiż, ejjew nidħlu fina nfusna u nitolbu maħfra lil mulejn.
Int salvazzjoni għal min jittama fik mulej ħnina. Inti tama ta' min imut fidejk Kristu ħnina. Int lena tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Vuċi waħda flimkien. Glorja l-Alla, floli ta' smewiet. Paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie. Irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla u Sultan tas-sema. Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek loli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Nitolbu u Alla, inti rġajt waqqaft id-dinja imġarfa, ibnek ċekken lilu nnifsu, imla lil poplu tiegħek b'ferħ qaddis, wagħtijena bla tmiem lil dawk li inti ħlist mill-jasar ta' dnub bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarri mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dawk il-jiem l-att tad-dixxipli kien qiegħed jiżdied. Għalhekk sar xi tgergir mill-Lud Griegi kontra l-Lud għax derilhom li ma kienx hemm min jieħu ħsieb ir-romol tagħhom fil-ministeru ta' kuljum. Għalhekk it-tnax sejħu l-ġemgħa tad-dixxipli u qalulhom mhux sewwa li aħna nħallu l-kelma ta' Alla biex naqdu fl-imwejjed. Mela l-aħwa, ħudu ħsieb u għażlu minn fostkom 7 irġiel li għandhom isem tajjeb u li huma mimlijin bl-Ispirtu u bl-erf, u nħallu din il-ħidma f'idejhom. U aħna nagħtu ruħna għat-talb u għall-ministeru tal-kelma. Dan il-kliem oġob lill-ġemgħa kollha u għażlu lil Stiefnu, bniedem mimli bil-fidi u bl-Ispiritu Santu, lil Filippu, lil Prokoru, lil Nikanor, lil Timon, lil Parmena u lil Nikola, proselita minn Antiokia. Lil dawn resquhom quddiem l-apostli li talbu u għedu jdejhom fuqhom. U l-kelma ta' Alla kienet tixteret dejjem aktar. L-att tad-dixxipli kien jiżdied ħafna f'Ġerusalemm u kottra kbira ta' qassisin kienu joqogħdu għal fidi. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ħadkun mulej it-tieba tiegħek fuqna kif fiki it-tama tagħna. Flimkien, it-tieba tiegħek fuqna kif fiki it-tama tagħna. Għannu ġusti bil-ferħ lil mulej jixirqilhom ifaħruh in-nies sewwa. Faħru l-mulej bid-daq taċ-ċetra, għannulu
fuq l-arpa baxar kordi. Ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna kif fiki it-tama tagħna. Għax sewwa hi il-kelma tal-mulej kollox bil-fedeltà huwa għamel u iħobb id-dritt u s-sewwa bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna kif fiki it-tama tagħna. Ara, għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tieba tiegħu biex jeħelsilhom il-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna kif fiki it-tama tagħna. Qari mill-ewwel littra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, ersqu lejn il-mulej li hu dik il-ġebla ħajja li kienet inwarba mill-bennejja, imma magħżula minn Alla bħala ġebla għażiża. U intom ukoll bħal ġebel ħaj inbnew f'dar spiritwali, sacerdozju qaddis biex toffru sagrifiċċji spiritwali li jogħġbu lill-Alla permezz ta' Ġesu Kristu. Għax hekk hemm miktub fl-Iskrittura: jien inqiegħed f'Sion, ġebla tax-xewka, magħżula u għażiża, min jemmen fija ma jkollux għax jitħawwad. Għalikom mela li temnu dan huwa ġieħ, għal dawk li ma jemnux din l-istess ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka, ġebla ta' tiġrif u tfixkil. Tfixklu għax ma qadux għall-kelma ta' Alla, għal dan kienu ddestinati, imma intom ġens maħtur, saċerdozju rjali, nazzjon qaddis, poplu li Alla kiseb għalih biex ixandru it-tifħir ta' dak li sejħilkom mid-dlam għad-dawl tiegħu tal-għaġeb. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, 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 alleluja. Jiena u t-triq, il-verità u l-ħajja jgħid il-mulej, ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: tħallux qalbkom titħawwad. Emnu f'Alla u emnu fiha wkoll. Fid-dar ta' missieri hemm ħafna postijiet li ma kienx hekk kont ngħidilkom sejjer inħejjilkom fejn toqgħodu. U meta mmur u nħejjilkom post, nerġa' niġi biex neħodkom miegħi, biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. U triq għal post fejn jiena sejjer intom tafuha. Tumas qallu: mulej, aħna ma nafux fejn int sejjer? Kif nistgħu nafu t-triq? Wieġbu Ġesu: jiena hu t-triq, il-verità, il-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi.
Kieku araftu lili kontu tarfu koll il-missieri, min issa l-qoddim tarfuh, anzi ġarajtuh. Qallu Filippu, mulej, urina l-missier u jkun biżżejjed għalina. Ġesu wieġeb, ili daqshekk magħkom Filippu u għadek ma raftnix. Min ra lili l-ar il-missier, kif tgħidli urina l-missier? Ma temmenx li jien fil-missier u l-missier huwa fija. Il-kliem li ngħidilkom jien ma ngħidux minn moħħi, iżda l-missier li jammar fija qed jagħmel l-opri permezz tiegħi. Emnuni, jiena u l-missier aħna ħaġa waħda. Jekk mhux għal ħaġa oħra, emnuni minħabba f'dawn l-opri stess. Tassew ngħidilkom, min jemmen fija u wkoll għad jagħmel l-opri li qed nagħmel jien, u akbar minnhom għad jagħmel. Għax jiena sejjer għand il-missier. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Il-min ikollok pjaċir bih, jiġifieri il-min tistmaħ, il-min tirrispettaħ, il-min tħobbu tkun tixtiequ ħdejk. Interessanti li fl-aħħar diskors li qed jagħmel Ġesu, issa li sejlin lejn ngħid il-50 jum, il-milja ta' żmien tal-għid l-Ispirtu Santu, Ġesu idur lejhom u jgħidilhom jien semmur biex nerfa' l-kompost. Smajtuh il-kliem biex fejn inkun jien tkunu intom. Jiġifieri Ġesu li tant iħobbna li jixtieq li ma ninfirdux minnu. U x'jgħid? Tħallux qalbkom titħawwad kemm taħwitaw, kemm taqlipaw, kemm tiħil qalb qaw. U Ġesu fl-aħħar ċena qed jgħid tħallux qalbkom titħawwad, titfixklux, emnu f'Alla, emnu fl-imħabba tal-missier, emnu li Ġesu ġie biex jurina x'għandna nagħmlu, emnu. Jiġifieri ħajkollok fiduċja fl-imħabba. U mument minnhom Tumas, Filippu, it-tnejn jagħmlu żewġ mistoqsijiet qed iqrib Ġesu. Imma l-iktar li tolqot hija dik fejn sejjer. Tħallinix ninfirdu minnek. Urina t-triq ħalli aħna niġu miegħek. U għalina ikun biżżejjed. U Ġesu kważi jgħidlu inni daqshekk magħkom, inni daqshekk nagħallimkom, ilek daqshekk titqarben, ilek daqshekk tmur il-Knisja, ilek daqshekk li tgħallimt, ilek daqshekk tirċievi l-Ġesu Ewkaristija u għadek ma raftnix. Ħares lejja u jgħidilhom jien it-triq, il-verità u l-ħajja. Ftakruhom. Ego mi, permezz tiegħi taslu, jien qed jagħmel dil-figura, it-triq, it-tieni, il-verità. Jiena l-istess verità, il-ħajja, min imismijaj ma jmutx. Ħammorru għall-ewwel waħda. Ġesu kien jaf li se jkun hawn saċerdoti li jitfixklu, miż-żewġin li ma jkampawx. Kien jaf li ħafna ħajjitamdu jieqfu nofs triq. Kien hawn min fl-aħħar sija qata' qalbu d-dispra quddiem id-tbatija fix-xifer il-mewt. Ikun jaf li għalina mhux faċli naslu. Għax Malla mhux kif tibda, imma kif tkompli u tispiċċa il-vokazzjoni tiegħek, iż-żwieġ tiegħek,
inżagħżugħ żagħżugħa, kulħadd fl-istat tiegħu fis-soċjetà fejn qed ngħixu l-2026. Jekk tlift it-triq taqtax qalbek. Jekk tħossok għal ħajt taqtax qalbek. Jekk tħoss il-biża u l-inċertezza taqtax qalbek. Tasal imma mhux waħdek. Anki jekk missejt il-qiegħ, anki jekk ma nbidel xejn minn dak li qed iġalek tħoss ruħek fil-qiegħ, Ġesu ġej miegħek, ħajinżel miegħek biex ma taqtax qalbek u tgħaddi mit-tanil ta' dlam. Dik hija triq li twassal għad-daw. U Ġesu jkompli. Jiena triq, jiena l-verità. Kif tkun tafa l-verità? Il-bambin tagħna żewġ doni. L-intelligenza, ir-raġuni lill-bniedem taħ il-fakultà tar-raġuni. U mhux biss, mal-volontà, mal-intelligenza taħ ir-rieda, taħ il-volontà. Jiġifieri jien mhux biss nixtieq inkun fil-verità, jien nista' niddeċidi u ngħid irrid. Il-will, and where there is a will, there is a way. Ħbib tiegħi ħafna nies qed jgħixu gidba. Jien nisrani imma ngħix tal-maqlub, bl-isem nisrani. Jiena suppost għandi dawn il-valuri u mhux kulħadd jagħmel hekk. U mhux kulħadd jitkellem hekk. U mhux kulħadd jisraq laħan kull-ewwel laqas l-aħħar. U mhux kulħadd jaqlibiela u jaqlibielu, u mhux kulħadd il-ħadd mutaħadd u kulħadd ħalħadd tagħlih u ma ħallejneħx il-alla, u mhux kulħadd jidej u jżebblaħ u jmaqdar u l-liġi talla tfajnija taħt it-tapit, imma l-verità fejn ħadd daqsek. Tinżel arkubtejk quddiem Alla u tgħidlu aw jien aċċettani kif jien. Mhux bil-maskra, kif jien. Inti taf li jiena midneb, inti taf li jiena dajjef, inti taf, imma rrid ngħix fil-verità u ma jiddispjaċikx. Fi Kristu l-verità u l-istess verità. Int tista' tieħu minn dil-verità u tgħix fil-verità. Il-bqija ngħixu f'gidba, ngħixu ta' Fariżej, ngħixu b'wiġġ ieħor, le. Il-verità. Mur quddiem il-mera ta' qalbek li huwa Kristu u tinduna x'hemm ġo qalbek. L-aħħar ħaġa. It-triq tiftakru għat-tieni waħda, il-verità u x'qalilna Ġesu, il-ħajja. Il-ħajja. Jekk tħarsu lejn il-kwadru tal-Madonna ta' Pinu, il-Madonna sejħet hawnhekk biex turina li l-mewt mhix il-full stop. Aħna qegħdin ngħixu daqs li kieku m'hemmx ħajja oħra. Kieku hawn dal-inkwiet, kieku hawn dal-egoiżmu, kieku hawn dal-ġlied, kieku hawn dil-invidja, kieku hawn dil-vendetta, kieku hawn dil-lejra, kieku hawn Kristu, ħajjitnija differenti jibda minni. U l-Madonna qed tgħidilha 3 Ave Marijiet, ma bqajtx fil-qabar. Għax il-mewt mhix full stop. Il-mewt mhix l-aħħar kelma. Inti maħluq biex ma tmutx. Imma kif ma tmutx? Jekk ikollok l-Alla, jekk ikollok l-imħabba, għax Allu huwa mħabba. U Alla ma jmutx. U min imisma din l-imħabba huwa destinat biex ma jmutx. Għalhekk il-Madonna dan il-post qed tgħid lilna, le, hemm tama tal-ħajja. Tiltaqa' ma' żgħażagħ, neżlin ġo droga, jerqu fil-vizzi, Fader x'bajt ngħix. Iddejjaq tuf x'qed nagħmilha, iwa x'jonqsok ħabib. Għadni kemm iltqajt ma' żagħżugħ ieħor, il-muskol qed iħalluh u int il-bambin tak is-saħħa qed teqrid bidejk, tbattal butek, taħqar il-ħaddieħor, forsi ssawwat il-minħadem għal dawk il-flus b'tant batija biex tisfurzah ħalli inti teqret lilek innifsek. Iqaf, fittex il-ħajja, fittex ir-ranġa, fittex oħroġ minn dawk is-sqaq. Il-Madonna f'dan il-bidu ta' xahar għażiż, ix-xahar ta' Mejju, iddedikat lilha.
il-Madonna li trid is-salva l-kull wieħed waħda minna, li ġifieri li ma trid il-ħadd minna jintilef. Terġa' semmalna l-klim ta' Ġesu, tħallux qalbkom titħawwat, u mal-poeta nazzjonali ngħidula intlaxqa tas-sema. Ix-xemx tal-ħolqien isimgħuh il-Dunkarm, intlom ta' min ħalqek fik mibdi kull żmien. U għalina magħha u ma' Kristu iż-żmien għax mimli bl-imħabba ta' Alla mhux se jkollu tmiem. Amen. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, ħala is-sema u l-art, dak kollu li jidher, dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel u f'kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin għal-fidwa tagħna. Ħajl ġisem bis-seta tal-Ispiritu Sant minn Marija Verġini sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilat, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. Qiegħed fuq l-lemin tal-Missier. U għandi jerġa' jiġi fil-glorja jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Liben, li jum mweġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Liben, u tkellem f'fomm il-profet fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika. Nistaqar ma' mudija waħda għal-maħra. Nistenna l-qawma mill-imwiet. Ejjew nagħmlu dil-qudies iktar spiritwali, nitolbu l-Ispiritu Santu. Ma tkunx xi ħaġa tal-qoxra, imma tal-qalba. Ejja Spiritu Qaddis, għati l-qawwa lil Papa Ljun. Żomm idejk fuq l-isqof tagħna Anton, fuq is-saċerdoti li se jippritkaw il-kelma talla, fuq in-nies li jiġu bil-għaġġ għal-kelma talla fil-knejjes tagħna. Żomm idejk fuq is-seminaristi, l-aktar dawk li f'Malta u f'Għawdex u fid-dinja, f'dawn il-ġimgħat se jiġu ordnati djakni u saċerdoti. Ibgħat mulej ħaddiema fil-għalqa tiegħek nitolbu. Issa ħanistedinkom biex nitolbu għal xulxejn. Qalb dil-folla min jaf x'ikun hawn. Kemm pjagi moħbija. Ngħidu grazzi ma' dawk il-persuni li llum għandhom il-birthday, għandhom anniversarju. Grazzi għal dik it-tarbija li waslet. Ejjew nitolbu għal tant nisa, ommijiet, familji li jixtiequ wilt. Nitolbu kollha s-saċerdoti u reliġjużi li operaw f'dan is-santwarju tal-Madonna. Il-pellegrini u l-pellegrinaġġi li waslu llum. Ejjew nitolbu għalihom u għax irridu l-ġid nitolbu għal xulxin, nitolbu ismana. Nar l-erba tkun l-ewwel erba li twassal għal-lejt ta' Marija. Mill-lejt ta' Kristu ħammorru għal-lejt ta' Marija 15 l-erba. Hekk jew nitolbu biex dawn ikunu mumenti ta' ġid spiritwali. Partikolarment billi min jista' minnkom niġu hawnhekk ngħidu r-Rużarju. Qed nippruvaw illi kull nhar terba nagħmlu rużarju speċjali għal paċi. Hawnhekk fid-dar ta' Marija. Ejja nitolbu għal Madonna għal paċi f'art welidna, il-paċi fl-art imqazza, il-paċi fil-familji tagħna u l-paċi fid-dinja kollha. Nitolbu smana. L-aħħar talba tista' tkun tiegħek. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna.
Nofrulek kbir Alla dal-ħobs qamħ misju. Nofrulek dal-kalċi frott l-enħeb masu. Min qalbna nofruhom berikom mulej. Ġisem jitbidlu u f'demm il-feddej. Nofrulek dan moħna biex jaħseb. Nofrulek din qalbna biex tgħix bis-salik. Min qalbna jisimna berikom għadku biex dejjem u f'kollox nurħuk l-inħok. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U għall-ebda s-sagrifiċċju li se nġeddu, intressaqtna lejk u tajtna sem min natura tiegħek Alla wieħed u għoli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu l-verità tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nerfo qlubna l-fuq. Zuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna mulej li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek, imma l-iktar f'dan iż-żmien, iż-żmien tal-Għid, fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-Għid tagħna u eret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien li kien iġġarraf u raġatana l-ħajja fis-safa, fiż-żbuħija kollha tagħha. Mal-anġlu u l-qaddisin infaħruku bil-qalb intennulek qaddis. Qaddis tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħataw minn rajħi bati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni. Irroddulek ħajr. Intoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu l-Ispirtu Santu, l-Ispirtu Santu, biex jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Mulej iftakar fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha. U ttaqaf l-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqoftan Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebr tiegħek
ħenna lina il-koll nitolbuk, għati lilna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, mal-Verġni Mqazzom, Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnhekk għandna l-Ġesu nagħmlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna, missierna. Ikun li tridin is-sema, ħobżna ta' kuljum għatina, aħfrilna l-kbir, bħalma naħfru l-mnuħati għalih, u la ddaħħalniex. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba fil-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom islim, natikkom islim tiegħi, bħarisx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatja slim, laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ħanatu sinjal ta' paċi, jalla jkun ifisser xi ħaġa. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi l-xulxin. Nibqgħu bil-wifqa sal-ħin ta' tqarbin u ngħidu ħaruf Talla. Ħaruf Talla nitneħħi d-nubiet, ħenna għalina. Danu Ġesu it-triq, il-verità u l-ħajja. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jien dawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Kristu għamil mewt, gloria u forija. Kristu għamil mewt, Kristu jsalet għal-ħaj, Alleluja. Mal-anġlu li jasses il-qabar miftuħ li juri lin-nisa il-post feqdu, nannu għalenija, gloria u forija. Kristu għamil mewt, Kristu jsalet għal-ħaj, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek
Alla kbir mulejn tal-aloni, Sultan qawi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek l-isem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Qaddis, qawi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek l-isem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħniena, kollok tjiba, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek l-isem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Dunawx qed jiġri ġewwa fina b'dan rigal tal-Ewkaristija u rroddu ħajr. Nfakkarkom li fl-aħħar tal-Quddisa ngħidu 3 Ave Marijiet li talbet il-Madonna. Nitolbu għal xulxin, l-iktar nitolbu għalik li qed issegwina mid-dar, taqtax qalbek. Ejjew nieħdu ħsieb xulxin. Issa li bdejna x-xahar ta' Mejju, ejjew ngħixuh bħala xahar mill-iktar Marjan tal-Madonna. Is-Saċerdot Dunkarm f'isem il-Legion of Mary prepara ħsieb għal kuljum. Intom ħerġin hemm xi ħadd mill-Ushers ħdejn il-bieb tistgħu titolbuh waħda. Ukoll wara min irid jidħol fil-kappella se nkunu nitolbu għal ftit momenti. Dawk li għandhom bżonn xi grazzja partikolari jew xi ringrazzjament partikolari. It-tnejn fil-għaxija fis-7 se nagħmlu t-tindif tas-santwarju. Grazzi lil helpers li jiġu l-voluntiera
min ikunaw jista' jiġitina daqqatit għajnuna biex nżommu dan il-monument lill-Madonna bid-dinjità u fl-indafa tiegħu. Kif għedtilkom nhar l-erba' se nibdew il-15 l-erba' tal-Madonna sa Santa Marija. Mhux ħanoqgħod ngħidilkom il-programm, però intom ħerġin fuq il-bullettin hemm 6 punti biex lilkom ngħinukom. Ħanippruvaw nagħmlu qudiesa bl-Ingliż għal dawk tal-lingwa Ingliża. Qed nippruvaw nagħmlu wkoll qudiesa b'messaġġ għaż-żgħażagħ fit-8 ta' filgħaxija. Tinsewx il-Knisja tiftaħ fl-4:30 ta' filgħodu tagħlaq fl-10 ta' bil-lejl u l-pellegrinaġġi ikomplu il-ġurnata kollha. Imma min jista' minkom ejjew niffukaw din is-sena li fis-6 nieqes kwart inkunu hawnhekk. Ħanejdu rużarju kif isir Flurd jew Fatima flimkien, titkanta l-litanja mbagħad jinżel is-saċerdot ibierek il-morda u jbierek lin-nies bl-Ewkaristija fejn tkunu qegħdin. Ikun hawn qudiesa qabel fil-5 u dik tas-6:30 tkun ta' pellegrinaġġi minn Malta jew minn Għawdex. Nirringrazzjakom li nitolbu għal xulxin. Nirringrazzjakom illi tiftħu qalbkom għal Madonna. Ħanitlobkom ħaġa waħda. Ejjew inġibula nies oħrajn lil Madonna. Qed tistenna li kull wieħed u waħda minna inwaslu l xi ħadd sa ħdejbina Ġesu. Nitolbu Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej kif għarraftna l-misteri tas-sema hekk tbedna mill-modi tagħna u timlina bħajja ġdida bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Għadisa Mariju Ammalla, it-tlopalina midinbin, is-sofissija. Fil-ħlewa ta' Mejju, tana Marija, o kemmi doħlejju dak ismek sabir, kem toħroġ qawwija dil-kelma min qalbna bittama li talbna jatik. Intlaxqa tas-sema, intlaxqa tas-sema, ix-xemx tal